2500 dan hu n-numru ta' infermiera impjegati fil-Ministeru tas-Saħħa. Infermiera li jagħmlu xogħol imprezzabbli u ta' kuljum flimkien mal-professjonisti l-oħra jiddedikaw ħajjithom għal ġid tal-pazjent. Fil-fatt wara n-numru rekord ta' operazzjonijiet f'Mater Dei fis-sena li għaddiet, dawn ir-riżultati qed jinżammu u jikbru kif indika s-Segretarju Parlamentari Chris Fearn. Bejn Jannar u Marzu ta' din is-sena diġà saru 13,000 operazzjoni ġewwa Mater Dei. F'numru ta' dipartimenti wkoll saret żieda qawwija, pereżempju fil-kolonoskopija żidna fi 11% tal-operazzjonijiet, waqt li fil-breast surgery l-operazzjonijiet fuq is-sider żidna b'44%. Dan huwa riżultat ta' teams tagħna tal-effort kbir li jagħmlu n-nurses u t-tobba tagħna u ta' dan nirringrazzjahom fil-jum dedikat lilhom. Fi żjara fin-Neurosurgical u Neuromedical Ward, Fearn irringrazzja lill-infermiera kollha tax-xogħol li jwettqu. Innota li f'Mater Dei biss hemm impjegati 1600 infermier, jiġifieri madwar nofs l-impjegati kollha fl-isptar. Parti integrali fl-istaff tal-isptar u tas-settur tas-saħħa li permezz tagħhom u l-professjonisti l-oħra jibqgħu jinkisbu suċċessi.